Il-kelliem għall-ekonomija tal-Partit Nazzjonalista Claudio Grech reġa' sostna li huwa żball kbir li jkun hemm bilanċ bejn is-saħħa u l-ekonomija. Huwa żball kbir id-diskors illi qed iressaq il-Gvern illi jrid ipoġġi lill-ekonomija u lis-saħħa bħala kontrapiż ta' xulxin. Din l-aħħar dikjarazzjoni tad-Deputat Nazzjonalista ġiet wara l-istudju qies il-piżijiet li ġabet magħha l-pandemija kemm minn aspett ta' saħħa kif ukoll minn dak ekonomiku. Ma' dan l-istazzjon il-Professur Viktor Grech li kellu sem qawwi fl-istudju kien saħaq li rridu nimxu mal-miżuri bilanċjati kif stabbiliti mill-awtoritajiet tas-saħħa. Huwa kien spjega kif jekk wieħed ma jilħaqx il-bilanċ bejn is-saħħa u l-ekonomija, ir-riperkussjonijiet fuq is-servizzi tas-saħħa f'pajjiżna fost l-oħrajn jistgħu jkunu devastanti. Il-Professur Viktor Grech kien saħaq li wieħed ma jistax jalaq lin-nies ġewwa u jwaqqaf l-ekonomija hekk kif dan iħalli impatt negattiv fuq is-saħħa wkoll. Ftit tal-jiem ilu wkoll Claudio Grech kien qal li l-Oppożizzjoni ma taqbilx mal-bilanċ bejn is-saħħa u l-ekonomija u talab lill-Gvern biex jaqta' dan id-diskors. Nisħaq nieħu din l-opportunità biex nappella lill-Gvern illi jaqta' dad-diskors illi jrid jgħid li jrid iżomm dal-bilanċ bejn is-saħħa u l-ekonomija. Aħna ma naqblux magħha dik.